Infakkarkom fil-varji kompetizzjonijiet li għandna fil-Facebook. Tant grazzi l-dawk kollha titlu fl-Instagram tiegħi u tagħmlu follow għaliex kunu tafu anke x'inhu għaddej jiena wkoll nitfa' ħafna ritratti, ġifieri grazzi l-dawk kollha li tagħmlu hekk u nfakkarkom fil-kompetizzjonijiet ta' Facebook ta' Sibtek ta' Amrita. Itlu issa, għamlu like fuq il-logo ta' Amrita u xi ħadd minnkom jisserbaħ parsuletti magħmulin apposta l-saqajkom grazzi lill-Amrita. U kompetizzjoni oħra wkoll li għandna li se trebbaħkom il-Food Detective Test, ivankom il-Food Detective Test b'xej kull ma tittamel issib il-logo, għamel like ukoll, importanti dejjem il-skont il-kompetizzjoni li xtuqgħu tieħdu sehem ikbu dejjem. U dak il-Food Intolerance Test jista' jkun tiegħek għajdinna l fejn ħaqek li tirbħu għallima raġuni. U xaħat minnkom ukoll serbaħ dak il-Food Intolerance Test grazzi lill-The Bodyguard u kif ukoll jista' ikuntakom. Fil-fatt li xinajt ukoll daw ir-rigali inħabruhom issa r-rebbieħa tagħhom fl-ewwel Sibt ta' Diċembru u minn ftit ieħor ukoll kif drajtu ħajkun l-logħba di box, ma għandna ħafna affarijiet li jien dis-sena vera qed nieħu gost, anke li tlaqa' magħkom tgħidu li vera qed nieħu gost. B'Sibtek dis-sena jien qed nieħu gost ħafna waslu għaliex qed ikollna kull ħaġa differenti, kull sezzjoni differenti minn oħra u niltaqgħu ma' ħafna u ħafna nies. U bħalissa qegħdin ukoll niltaqgħu f'daw il-ħinijiet ma' atturi u attriċi li qegħdin jagħmlu parti mid-dram serje popolari L-Gharusa. Narom u koll fil-drammi uħra, pero f'dal kas, għan t-kelmu maħħa u koll anka f'dal l-irwol li għanda, u mi għajlu bi pjaċir għandi l-Antonella Axisa. Hello! Hello! Kif aħna? Tajba, għanti, kif inti? Tara tarġa, grazzi. Grazzi tal-istadina. Xie, xie, uwa l-ikbar pjaċir tijaj li tkunu mi għaj, għana mill-ek it-teċi na fisħob it-teċi, poġġi, poġġi, poġġi. Għonek ħalli tkun ħalib normali tiħu xtiħu. Iva, normali. Ok, għax istadna l-Illu Grezja, daħlet maħna u koll, taħdem ħafna. Tkun ħatfu għalli kollox, mela. Għara li tajjeb ta'. Perfetta. Antonella. Danu, zaħjeb. Ok, tajjeb, mela. Grazietek. Tajjeb. Mela, għalli xiksax, li xtaqt nsaqsik, apparti u koll illi, dan u għatijak, apparti u koll, kuċċajna mek, apparti u koll illi tamel parti fl-Gharusa, ma ovvjament, nafuk bħala eċ li fuq bħu għedewa. U kol, eżat. U xieġi vedik ja sinonima. Iva, mek tlet staġuni, dan u il-raba staġun tijaj bħala eċ li fuq għedewa. U issa bdejtu kol fl-Gharusa bħala Mary Vella Houghton dak ir-rwol tijaj. U dan kif taf inti, kien ir-rwol li kien qed tagħmel Jane Marshall fi Strada Stretta. Imma ħafna snin qabel. Eħe, dina nispjega wana qara n-nies, ġifieri l-irwol li kien qed tagħmel Jane fuq Strada Stretta. Ovvjament Jane Marshall, li għalija minn hawnhekk. Hello. Brava ħafna. Li qed tagħmel l-irwol ta' Mary Vella Houghton. Inti qed tagħmilha taħħa żgħira. Ekku, ekku. Ġifieri huma li rridu l-kittieba u l-produtturi li jkun hemm konnessjoni żgħira bejn Strada Stretta u dan L-Gharusa. Mhux sa jkun hemm links qawwijin. Jew almenu s'issa, għax aħna ma kunux nafu kif ħad iżviluppa l-istorja. Ġifieri tista' tkun li Mary Vella Houghton hija kompliċi? Jew il-qattila. Jew il-qattila. Ma nafux għadna jista jkun ukoll. Interessant. U hemm Giovanni Vella Houghton ukoll li ir-raġel tiegħi u kien jidher fis-Strada Stretta, ġifieri aħna tnejn flimkien isna morna lura bil-time machine. Ikollok ta' żgħinek ħafna partijiet, x'partijiet kieku tajt isma' dik qatt għamilta u nixtieq vera nagħmilha xi tkun? Hemm ħafna partijiet, ħafna minnhom huma ruoli klassiċi fi plays klassiċi, pereżempju Shakespeare ġieli għamilt partijiet, imma forsi main part Shakespeare, għax hija sfida enormi ġifieri li kollok parti kbira. Minħabba l-lingwaġġ ta' Shakespeare pereżempju, u plays klassiċi oħra wkoll li ruoli minnha forsi kittieba kbar u drammaturgi. Dal-aħħar ħadd għamilt rwol li kien speċi ta' hekk ħadd gost nagħmlu għax kien Boulevard ta' Francis Bejer li huwa l-drammaturgu nazzjonali, kien dram li sar it-Teatru Manuel. U għamilt rwol li ħafna snin ilu meta saret oriġinarjament fl-64 kien sar minn Carmen Azzopardi. Ġifieri dak kien wieħed minn dawk ir-rwoli li jiena kolorata wkoll. Kolorata u mbagħad Carmen Azzopardi kienet fuq il-palk ukoll għax daħlu għaspeċ ta' fl-axħar il-rwol li għamilt jiena mbagħad ħafna snin wara, ġifieri daħlet Carmen Azzopardi wkoll. Minn dejjem hux bok il-xogħol involviment tal-medja u hekk jew kienet xi ħaġa li dħalt fiha u bqajt fiha. Meta kont żgħira ġifieri għandi ritratti fil-primarja. Bis-sapuna fidejja hekk, ġifieri nkanta s-sapuna kienet ir-reċ tal-iskola, ġifieri kont daqshekk. Kun ġofik vera, x'għed tfakkarni għax jiena
jimin dejjem kont nintaħalek biex niprezenta l-Prize Days, per eżempju. Ekku, li jemin dejjem. Mbagħad fis-sekondarja kont imur il-Karlo Diakono Żejtun. U hemmhekk kienu jimbuttawna ħafna ġifieri ħriġna ħafna atturi fil-fatt tfajliet għax hemmhekk konna tfajliet biss mill-Karlo Diakono u kellna għalliema kienu ddedikati ħafna, kellna Prize Days enormi kien jiktibhom Treverżar li nsellimlu minnha wkoll. Potenzjahom għaddok il-mod. Le, qatta kienu. Ħanurukom silta issa ta' x'sejġri mill-Arusa ta' fuq issa li f'dalħin nurukom biċċa sew ta' xena xi jkun se jiġri mill-Arusa ta' nhar it-tlieta li ġej u nieħdu idea wkoll tal-istorja naraw. Kmin illum, Sur Giovanni? U ġibt l-Arusa miegħek ukoll proset. Iva, Melja stiddetna għatte barra l-lum, fil-ġnin, tradizjoni Ingliża. Niklu barra, fuq kutra fl-art. Vulgari għall-axħar, nispera li għandhom xi parasol. Għax marid ba' tiftit mix-xemx. Ninsab ċerta li s-sinjorina Amelia ħasbet għal-kollox. U xi biċċa torta l-ċokolato ta' kloti ma tonqos nimmaġina. Mhux ħadd iddiżappunta ruħek. Is-sinjorina Amelia qed tistennikom fil-ġnien. Ma ħallux tistenna mela. Ma tarax, ma jmux nitilfu xi żjara fix-xemx. Mari, jekk joġbok. Giovanni, l-unika raġuni għalfejn qedaw għax ġalni missieri. Irringrazzjala l qedaw għall-kumpanija. Il-kuġini tiegħek la jħarsu lejja u laqas ikellmuni. Ma nosniex konda taf. Forsi komplu miegħek jekk tipprova tagħmel sforz, titqilhom ftit u ma tibqax tgergir saqa stidnuk. Stidnuni x-Arusa tiegħek. Ma noġobhomx, naf. Oh, tiżaġerhomx. U rajtu meħarsu lejn siegħi, innu tajtu. Nilbes x'nilbes tidher. Mhux vera, din hija kollha fissazzjoni ta' moħħok. Jekk kienu jitħarsu lejk għax sabiħa, mhux biex jaraw id-difetti tiegħek. Id-difetti jekk trid issejħilhom hekk mhux tort tiegħi. Tort ta' dak l-inċident. Li kum ma kienx dak l-inċident kieku jiena ma kontx iltaqa' miegħek. Issa irid nibqa' noqgħod sibek ħajjitna kollha. Naffaxxina ruħek hemm għandna atturi bravi, għandna Giovanni kien magħna wkoll Aron. Aron Fenek, iva, bravo ħafna, ekku. U noħu pjaċir ukoll illi nara wkoll l-atturi stess li ovvjament huma qatt ma jkunu raw ix-xena qabel ukoll qed jaraw ukoll l-ewwel darba kont hekk allura flimkien mal-udjenza tagħna. Dik ix-xena partikolari pereżempju Antonella, kemm ħadetilkom ħin biex għamiltuha? Dika, jiddependi, pereżempju, jien u Aron konna nafu l-lajn li nisew, kellna ftit ħin qabel biex qadna nirriħersehom ftit. Jiġifieri ma domniex ħafna nagħmluha u dik tafetu ħafna jekk tkun taf il-linji u tkun diġà provide speċ ta' l-emozjonijiet li tittamel u ma domniex ħafna, x'huma effiċjenti ħafna wkoll ta' sharpshoot, jiġifieri bravi ħafna. Ikunu jafu x-shots kif iriduhom eżatt, l-angolo jkunu settjaw id-dawl. U ġieli dak li jħulħin proprjament li jissettjaw id-dwal. U jsir xi ħaġa wkoll qabel ma intom titlu on set, jiġifieri intom titlu tagħmlu l-parti. Però semmejt xi ħaġa wkoll importanti u fundamentali fix-xogħol tagħkom il-linji. Minn ma nsemmu l-ħaġġi li kellek xi ħadd li vera. Iva, iva. Jew teatri hekk li vera kont. Jiġru dal-affarijiet, eħe, li ikun hemm nies pereżempju li huma għandhom memorja naqra inqas tajba, ġifieri jridu jimbuttaw iktar biex jitgħu. X'tagħmel inti f'dak il-każ? Skont, jekk inti fil-bidu tal-proċess. Turi għal-persuna li jisma, taħli l-ħin jew. Jekk ovvja li mhux qed jistudjaw iva, jiena ta' zaqqi fhom minn min jafni jaf. Ġifieri jekk naf li minn qed tistudja, speċ ta' tittistudja, tittamlu xoqlok bħal attur importanti. Ħani tolbok tmur fejn ġozmar għandu sezzjoni tal-fwiħa, ħalli u kol ta' zelfju ħatijak. Bidejk fil-perfume shop. Grazzi, Iva. Xtixti, tannisa. Sew tal-irġil. Nixti tannisa. Tannisa, mela. Tannisa għanna il-blue seduction for women. Tixti, tiprofa. Iva. Mela, prova il-blue seduction, dik il-blue seduction for women. U għanna u kol il-Miami seduction. Nipprovaw ukoll. Nipprovaw fuq in-naħa l-oħra. U wara li mtimmaġinak l-iktar. Tnejn. Tnejn varaj fuq, u diffiċli tagħmilhom inti. Li hekk timmaġinak. Kemm diffiċli u jien biex niddeċid induna. Mela għajni ftit. It-tnejn friski, għalhekk oġbuni, l-fwejħ tqal ħafna jistorduni ftit. Mela. Naħseb li ħana żerdin.
All right, mela dik hija il-Miami Seduction by Antonio Banderas għalik. Grazie. U taqbellek, hekk nara għandek il-pink int mal-outfit tiegħek, bella ta' ġobni. Grazie. Grazie ħafna. Grazie, ġobni. Thank you very much. Thank you. Grazie. Lura mal-. Grazie. Sibtek parfum. Sibtek parfum. Il-ħanut ta' ġobni. Mela. Antonella, għat ma kelli Antonella, naħseb di s-sena, l-għol wahda Antonella, n-te xaħla Antonella l-oħra għat tik rigal. Antonella, Antonella, għamra għu Antonella ċi preparat. Il-rigal tija jalik u spray tanning biex tagħti il-kulur il-ġilda tijak għal dik l-okkazjoni speċjali. Ok, kollok il-kulur għan kif daw zminijiet. Tajjeb, grazzi ħafna l-beauty team u koll għal dak il-rigal, għandik ta' rigali, għandek u koll l-ikel, grazzi l-James Caterers u kif u koll, grazzi ħafna l-beauty kosmos, li għawnek u koll jatina il-make-up għal kulħat, kemm għal missidna tagħna u kif ukoll anke il-prodotti biex nużaw l-irtok aħna. Għandek ukoll prodotti Golden Rose, għandek Goodie Bag prodotti Golden Rose, grazzi ukoll bil-Golden Rose. Grazzi Antonella. Għadgost ħafna nitkellem miegħek. Tant ieħor, tant ieħor u bħalek ukoll ibqgħu tuna pjaċir ħalli nkunu nistgħu dejjem naraw drama l-aqwa tagħha u grazzi ukoll Sharpshoot Media li ntellgħu dis-sezzjoni kun nistgħu ukoll naraw anteprima sew esklusivament kull ġimgħa waqt Sibtek nurukom x'se jiġri waqt L-Gharusa li jmiss tinsew x'nhar li ta' wara l-aħbarijiet ta' tminja. Grazzi, ħankom magħkom dalwaqt. Għandna attriċi oħra. Għanil-taw ma' Ines Farrugia, attriċi li manda bżonu kwa tal-ebda traduzzjoni kif jajt il-Malti, jek kelma nużawa ħafna, illi ma' Ines xan itkelmu fuq affarijiet illi għaddit minnom u kol dal-axħar. Ma' kollu dal-wad. Erġajna.